F'Ottubru li għadda fid-diskors tiegħu b'reazzjoni għal baġġett ta' din is-sena, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħabbar li talab li Shadow Minister Marta Sportelli taħdem fuq lista ta' miżuri effettivi li jistgħu jittieħdu fix-short term biex tkun indirizzata l-problema ta' traffiku fit-toroq Maltin. Dak kien Ottubru, għadda Novembru, Diċembru, Jannar u ninsabu f'nofs Frar. Sa issa da ma waslet ebda proposta min-naħa ta' Marta Sportelli. Mela, nirringrazzjak ħafna Janice ta' din il-mistoqsija dal-waqt se nkunu qegħdin nippubblikaw id-dokument tagħna. Jiena nifraħ u ngħid illi aħna se nkunu ħriġna bil-proposti qabel Dal-waqt meta? Dal-waqt. Għal miżuri long term, il-kap tal-Oppożizzjoni talab li Shadow Minister Tonio Fenek biex imexxi grupp ta' ħidma ieħor. Allura wieħed jistenna li f'4 xhur il-grupp iffukat fuq miżuri short term ikun ħareġ b'xi ħaġa. Kienu ma' short term għaddew 4 xhur saru long term dawn. Jiena naħseb li din mistoqsija għandha tiġi indirizzata lill-Ministru Mizzi. Lilek qed nagħmel. Għaliex il-Ministru Mizzi Minkejja li qalu li ser ikunu pionieri fis-soluzzjoni tas-sitwazzjoni traffikuża f'pajjiżna, meta jiġu għal fatti, esponenti tal-Oppożizzjoni ma joħorġu b'xejn konkret. Ti kellek tagħmel proposti short term għalfejn intqal li kienu se jsiru proposti short term jekk għaddew formanzu m'hemmx. illum għandna gvern immexxi mit-trasport mill-Ministru Joe Mizzi. Fuq hekk qed nistaqsi. Marta Sportelli tatna l-kelma tagħha. Mhux li ser tippubblika l-proposti short term fi żmien short term, iżda li għamlet laqgħat ta' konsultazzjoni. Jiena qed nagħtik il-kelma tiegħi illi minn Ottubru sal-lum għamilt diversi laqgħat ta' konsultazzjonijiet. Viżibilment irritata, Marta Sportelli ma setax tikkommetti ruħha. Id-dokument qiegħed jiġi kompilat u dalwaqt Meta? jiġi ippubblikat. Meta? Dalwaqt se jiġi ippubblikat. Statini data. Dalwaqt se jiġi ippubblikat. Meta? Qed insaqsi meta m'intix tweġibi. Żgur li se jiġi ippubblikat qabel il-Ministru Joe Mizzi jkun solva il-problema ta' traffiku. Bqajna mingħajr tweġiba konkreta min-naħa ta' Marta Sportelli. Dalwaqt.